kejk ta' San Martin. San Martin nassoċjawh ma' ħafna nats. U ngħidilkom il-verità, għandi torta ta' San Martin, se niffinjaha wkoll, però din hija riċetta ta' tal-kejk illi ħdimtu kompletament jien. Mhux faċli tagħmel riċetta ta' għaliex ma tafx jekk hux ġej tajjeb, ma tafx jekk hux se jola, jekk hux se jinżel, imma ħdimtu fuq riċetti oħra u żviluppajna. Jien ħadem ħafna differenti fejn l-ingredienti għandna butira, il-butir unsalted. Vuol dire issibu tixtruħ mingħajr meħ. Ma jfissirx li jekk inti ma ssibux, m'hemmx tagħmel. Naqqas ftit mill-melħ li għandna bżonn u uża lino. Il-melħ fil-ħel huwa tajjeb, huwa ħafna tajjeb. Mela, għandna l-butir, għandna t-tamar u għandna l-kaffe. Kaffe, jagħmel kawa tajba. Tiskantaw, xi darba għamlu rap, rap għal fuq il-laħam. Użaw il-kafe, u tara kemm jiġi tajjeb. Jiġi tajjeb, tara missu. Mela għet jien għandi il-butir, il-tamar, il-kafe, u se nżid il-missu. Inħawad ftit, u nħalli t-taħlita toqgħod 30 minuta. Sakemm it-tamal jirtab. Inħalluha toqgħod 30 minuta sakemm it-tamal jirtab. Mela hawnhekk tfajna il-butin u t-tamal u l-misħun. Għaddew 30 minuta u t-tamal dab. Jifdar biċċiet, però ma jimportax. Se nżid iz-zokkor, se nżid il-bajt, se nżid iz-zokkor iswar, zokkor iswar jagħmel toma ħafna tajba, immens jagħmel toma tajba. Se nżid qoxra tal-mandolina, l-kol tagħmel tajba, issa hawnhekk. Kem tridu intom tamlu l-kejk tajjeb? Tista' żiet fil-vanilla, ftit imsimer ta' qrunfor, ftit mix spice. Araw intom. Intom tridu tesperimentaw. Se nżid it-tqieq. U se nżid il-baking powder ukoll u l-melħ. Dan ma jiġix kejk bħal ma jiġi l-madera għarta bħafna. Dana it's a type ta' dak nirdulhom cottage cakes li jkunu jobb il-ismar, stajnu zaħna t-ismar, ikkun naqra iktar solidu. Senzit il-nuts. Nippreparaw biex insajruh din għandi forma bil-lining. Jgħan nġib marfa. Fih ħafna nuts. Temperatura m'għandix tkun qawwija ħafna. Jekk aħna din insajru bil-fan temperatura għandha tkun isu 180
isu 160. 160 tkun tajba. Tinsox, il-kejk mux sejġi bħalma jiġi l-Madeira, jew xi lemon cake ieħor. Tifmuni, huwa naqra mhux tqil. Imma għandu ħafna nuts ġo fih, il-nuts żgur mhux se jgħinuh biex jola. Mela insajru f'temperatura ta' isu 160 u dejja joħdilna bej 50 u sija. Ħallu hekka issa. Il-kejk ta' San Martin l-Est nixtieq dejjem ngħidilkom nittrażmetti r-rieħa li ħarġet minnu tal-spices tal-imsimer tal-qrunfol. Meraviglja. Jekk taraf titskur hemmhekk mhuwiex skur daqshekk. Dawa fih ċikkolata, fih imma il-ħafna lews, ħafna nuts. Il-kejk ħa 50 minuta eżatti. Da mhux kejk ħafif, wol li kejk peżanti. Naħseb fih fuq kellhom sewwa. It-tjubija tiegħu hija xi ħaġa li tapprezza tittata biċċa, tikolla u taħseb fuqha. Din hija riċetta oriġinali tiegħi għal dan it-tip ta' kejk, għal dan it-tip għax jeżistu ħafna tipi ta' kejk, ma nafx fejn kun jien għal nagħmlu. Però din ir-riċetta l-ewwel darba li qiegħed nagħmilha jien, u ngħidilkom il-verità, tieħu kultant naqra sogru meta tagħmel kejk l-ewwel darba, però sodisfatt jien bil-kejk illi aħna kif għamilna u ħanibtuha nara jekk jinnexxinx naqta' biċċa. Però ngħidilkom il-verità. Għadu jaħraq ħafna. ħafna bil-kem nistanżom, dak huwa l-kejk li xtaqt jien. Huwa l-kejk li xtaqt meta jnaħsib fuq din ir-riċetta, huwa kejk sabiħ ħafna. Taraw il-kwantità ta' nuts li fih. Ma fihx żbib, ma fihx sultana jew passalina jew konfettura, imma nuts u id-dejt, it-tama. It-tama tant huwa tajjeb meta tagħmlu fil-ħelu. It-tama mhux tajjeb biss għal minnu diabetiku. Imma importanti li ma sax taqatta t-tama u taġnu, it-tama trid iddowbu f'dik in-naqra mis-sħun u jekk taħseb li u titqatta u l-qiegħ qabel u jekk inti taħseb li ma jkunx darblek, tieħ ftit sekondi jew minuta fil-microwave u kompli ħawad. Imma jekk se jfdallek biċċiet, il-kejk se jġik tqil ħafna. Nawguralkom.